Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg kien fexxa jattakka lill-Gvern u lill-Avukat tal-Istat wara li tilef kawża li fjari tiġija lil dan tal-aħħar biex ifittex personalment lill-Prim Ministru Robert Abela u lil Chris Fern brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Ġala darba l-Avukat tal-Istat ukoll ma għamilx dan l-anki l-Avukat tal-Istat falla lill-Istat Malti. Gregg qal li se jibqa' jagħmel il-pressjoni anke jekk is-sentenza tal-imħallef Tony Abela kienet ċara u kwotat lill-imħallef emeritu Anthony Borg Bartett dwar is-setat tal-Avukat tal-Istat u li dan ma jistax jingħata funzjonijiet li jmorru kontra d-demokrazija. Illi nagħmlu pressjoni fuq il-Prim Ministru ta' pajjiżna, nkomplu bil-pressjoni tagħna anki bla dubju politika fuq il-Gvern kollu b'mod partikolari fuq il-Prim Ministru. Funzjonijiet li l-Oppożizzjoni ridettati iżda ġew miċħuda fi żmien li l-Gvern permezz tat-tim legali kemm lokali u internazzjonali qed ifittex lil Stewart Healthcare quddiem l-arbitraġġ internazzjonali biex kull ċenteżmu dovut lil poplu Malti mill-ftehim tal-isptarijiet jiġi ritornat. Barra l-qorti bl-avukat tiegħu Edward De Bono warajh, Bernard Gregg qal li se jistudja s-sentenza tal-kawża li tilef u Adrian Delija u jara x'passi oħrajn jista' jieħu. Ovvjament, aħna nkunu qegħdin anke nkomplu nistudjaw is-sentenza biex nikkonsidraw il-passijiet kollha li jmiss.